Kif it-tieni edizzjoni ta' Mużika tinsab ftit jiem il-bogħod, iċ-ċentru tal-MFCC f'Taqali jinsab mimli attività bl-aħħar preparamenti sabiex jittella dan l-ispettaklu. Waqt dawn it-tħejjijiet żar il-post il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici fejn iltaqgħu irringrazzja lil dawk kollha li huma parti mit-tim kbir ta' nies li ser itellaw dan il-festival. Mużika organizzat minn Festivals Malta tnieda għall-ewwel darba fl-2021 iżda minħabba l-pandemija kellu jsir mingħajr udjenza. Dan għal kontrarju għal din l-edizzjoni fejn mistennija tilqa' udjenza numeruża. Mistennija li għas-semifinali ikun hemm 21 kanzunetta minn 170 sottomissjoni il-kol bil-lingwa Maltija u li ser ikunu akkumpanjati mill-Orkestra Filarmonika ta' Malta. B'hekk l-ewwel serata li ser issir nhar il-ħamis 21 ta' April ser tkun qed tara l-għażla ta' 12 finalist li jerġgħu ikkantaw fis-serata finali tas-sibt 23 ta' April. Il-ġimgħa 22 ta' April il-festival ser ikun qiegħed jieħu xejra differenti minn dik tas-serati l-oħra, dan għaliex il-parteċipanti mistennija jakkumpanjaw artisti stabbiliti li mhux ser jipparteċipaw fl-istess festival. Waqt iż-żjara matul il-jum ta' tlieta, il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta, Annabel Stivala, stqarret ma' dan l-istazzjoni sodisfazzjon tal-professjonalità li biha qed jittella l-festival li ser jagħti ġieħ lit-talent tal-artisti kollha. Naħseb għandna sodisfazzjon kbir illi il-kantanti tagħna qegħdin tuhom pjattaforma partikolari, pjattaforma ta' standard għolja ħafna, illi huma jħossuhom illi xogħolhom huwa importanti u dak li qed jagħmlu bil-lingwa Maltija hija importanti wkoll. Il-Ministru responsabbli mill-Arti Owen Bonnici tenna l-apprezzament tiegħu b'mod speċjali lil dawk kollha li jaħdmu minn wara l-kwinti biex itellaw festival ta' dan it-tip, inklużi t-tekniċi tax-xandir pubbliku li se jxandar is-serati b'mod dirett. Bonnici għamel enfasi wkoll fuq l-importanza tal-ħolqien ta' pjattaformi bħal dawn sabiex it-talent lokali ikompli jimraħ u jiftaħ orizzonti ġodda. Temm jgħid ukoll li wieħed ma jridx jinsa li barra divertiment tal-bosta l-industrija tipprovdi wkoll għajxien għal tant artisti li qegħdin jirkupraw wara l-isfida li ġabet magħha l-pandemija. Mużika hija opportunità enormi għall-artisti Maltin li juru xjafu. U hija opportunità wkoll illi l-lingwa tagħna, l-lingwa Maltija li tant inħobbu nkomplu immexxuha il qudiem. L-arti hija wkoll post tax-xogħol għal ħafna nies. U allura dawn it-tip ta' festivals ikomplu jinvestu direttament fl-artisti tagħna, fil-mużiċisti, kompożituri li tant jagħmluna kburin. Wieħed jista' jikseb il-biljetti għal dan il-festival minn fuq is-sit ta' Visit Malta.